Kien fl-1945 meta kawża tal-problemi soċjali li ġabet magħha tieni gwerra dinjija twildet l-MMDNA li l-għanijiet tagħha kienu li jħadmu infermiera professjonali biex jipprovdu għajnuna lill-anzjani ġo djarhom stess. 75 sena wara issa li din l-assoċjazzjoni qed tħares biex ittemm l-operat tagħha, se taċċerta li l-memorji u l-ġabriet f'dawn is-snin kollha mhux biss jiġu konservati imma saħansitra jitpoġġew għar-riċerka fl-Università ta' Malta. Dan tħabbar f'ċerimonja fejn l-assoċjazzjoni offrit l-arkivji kollha tagħha lid-Dipartiment tal-Libreriji u l-Kollezzjonijiet Speċjali fih dan l-Università ta' Malta. Apparti minn hekk l-assi ta' din l-assoċjazzjoni se jkunu mgħoddija lejn diversi benefiċjarji fosthom lill-Komunità Agostinjana f'Paċeville, id-Dar tal-Providenza kif ukoll lejn djar tal-anzjani u persuni b'diżabilità. F'diskors tal-okkażjoni chairperson tal-MMDNA Grace Jaccarini saħet kif id-dokumenti mgħoddija lill-Università jinkludu minuti tal-laqgħat, diskorsi, rapporti ta' awdizzjar u rapporti annwali. Żidet tajt kif għal ħafna ħaddiema l-MMDNA issija memorja iżda l-impatt li ħallit fis-soċjetà se tgħin bil-kbir biex titkompla tiġi rikonoxxuta l-għajnuna li hemm bżonn tingħata lill-anzjani. Min-naħa tagħha l-prorettur għall-affarijiet tal-istudenti Carmen Sammut esprimiet is-sodisfazzjon tagħha kif dawn id-dokumenti se jkunu teżor fuq il-kampus, speċjalment dawk li qed jaspiraw li jsiru infermiera. Hija temmet tajt li għal ħafna l-MMDNA tibqa' mfakra l-mod kif xi darba jew oħra bosta ġew bżonna għan-nannit jew għall-qraba tagħhom.